Wara l-ħareċ il-rapporti besta l-NEO dwar l-isptarijiet, pront wieġeb l eks ministru Konrad Mitzi, illi kienu il-ministru tas-saħħa fi tas ta' dan id-dile. Ironikament, issa Konrad Mitzi għetjajt illi l-proposta diskussa ma' Vitals ma' kienieċ ta' mel-sens. Xi ħaġa ġdida l qed jgħida biss sissa li ħarġet il-kundanna tal-Auditur Ġenerali. Konrad Mitzi insista ukoll fuq il-fatt illi l-Kabinet kollu kien imdaħħal f'dan id dil għalkemm ftit wara waslet tal-Ministru Chris Fern, il li ma kien involuta assolutament xejn f'xi negozjati li semmew mill-auditur. Id-deputat Konrad Mizzi qed jibqa' jgħid li rapport u l-konklużjonijiet tal-Kumitat ta' Evalwazzjoni kif ukoll il-kuntratti li ġew eventwalment iffirmati kienu approvati mill-Kabinet kollu tal-Ministri u allura anke minn Kris Fernin nifsu. Fil-fatt il-Kabinet kien involut f'kull stadju tal-proċess u approva kull kuntratti firmat għal Mizzi fuq Facebook. Konrad Mizzi li kien Ministru tal-Enerġija u s fil-Gvern ta' Joseph Muscat għal ukoll il-Malta Enterprise kienu prezentaw il-proġett li l-Ministeru il tijow, pero u ma kienu spiegaw l-Molta Enterprise li proposta ma kienieċ tamel sens fid dawl tal-ħtiġijiet ta', ta s-saxħa publika. Mitzi illi jissa l-Gvern ta' Roberta Bela għandu jaqbat il-Memorandum of Understanding oriġinali u jippublikaħ.